Plejer tal-futbol u missier ta' żewġ titfal żgħar jinsab f'qagħda serja wara li l-ħamis filgħaxija taħ attakk tal-qalb waqt li kienet jilgħab logħba futbol kontra t-tim ta' Kirkop United mill-kampjonat tat-tielet diviżjoni fil-ground taċ-Ċentinarju. Kienet xena taqsim il-qalb u li qajmet paniku. Dik li suppost kienet logħba kalma mingħajr ħafna attenzjoni inbidlet f'waħda li fiha f'ġirja kontra l-ħin kienet qed tipprova tiġi salvata ħajja. F'ħin bla waqt il-plejer li jilab ma' Santa Venera Lightnings derja mal-artu minnu fih tabib tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Marja tieħ l-ewwel għajnuna fil-ground. F'dak il-ħin anki persuni oħra li nsertaw fil-ground marru jgħinuh waqt li oħrajn inħasdu baqgħu miblu għajn kif plejer li sa ftit tal-minuti qabel kien ibiħ is-saħħa spiċċa mitluf minn sensieħ. Fil-programm One Breakfast, il-President tal-MFA Bjorn Vassallo spjega s-sitwazzjoni li kien hemm fil-ground. Il-partita ġiet sospiża f'44 minuta b'inċident fis-36 minuta tal-logħba fejn il-plejer taħ arrest kardjaku u ovvjament ingħata l-ewwel għajnuna mill-paramedic staff tal-Assoċjazzjoni tal-MFA li aħna għandna f'kull partita mill-Premier League tibqa' nieżel tat-tfal. Meta t-tabib beda jagħti l-ewwel għajnuna lill-plejer Yeoman Law, minnu fih issejħet ambulanza mill-isptar Mater Dei. B'reazzjoni għal dan il-każ sieħeb il-plejer Shamsin Farrugia esprima d-diżappunt li fil-ħin tal-inċident ma kienx hemm ambulanza stazzjonata fil-ground. Il-President tal-MFA saħaq li bosta persuni jinsabu taħt xokk. Ovvjament il-klabb u dawk preżenti jinsabu taħt xokk u bħala-assoċjazzjoni se noffru l-aspett b'sapport psikoloġiku minħabba l-influenza li dak l-inċident se kellu fuq l-aspett mentali u emozjonali li naħseb dak għandu jkun l-ewwel pass. Spjega kif l-MFA qed tara li jkun hemm żewġ vetturi tal-emerġenza biex jintervjenu malajr. Qegħdin naħdmu proprju bħalissa biex jekk mhux l-ambulanza preżenti f'kull partita x'hemm ħafna kif semmejtlek, imma li jkollna an emergency vehicle f'żewġ partijiet tal-pajjiż li jkun jista' jirrispondi fejn tkun il-logħba tkun tal-imma livelli. Keyneside plejer Ventris ieħor stqar fuq il-profil tiegħu fuq Facebook li qatt ma kien jaħseb li l-logħba tal-futbol tista' tkun ħolma daqshekk kera. Waqt li tella ritratt mat-tim Ventris qabel il-logħba li fih jidher ukoll Yeoman, Said kiteb li ftit sekondi qabel ma bdiet il-partita, il-plejers kienu kollha grintużi u kkonċentrati viċin ta' xulxin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.